Preview. Segħuħġi tal-Kamra Sportiva, programmi għuħġi tal-Kamra Sportiva. L-lum, etni tkellem l-għada, l-għada t-loba ta' skont ta' send għilwa, għor, għor, usg il-programm l-lum li għunet għet għuħġi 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 jien għuħġi nitkellem fil-qosor, fil-qosor, għuħġi l għuħġi li għuħġi għuħġi League. Għan onest, l-loba li ma kienieċ wahda minn dawk il-loba, izbija li Stennejt ħafna loba, izbax, stennejt skor ħafna għibar, imma l-Liverpool mid-dera. Ridu, joħdu għan, izi mux għazin, u jilabu, ektejt jilabu, loba relaxed għalija ktar rajta bħala training session. Loba li għal-reġan id-dukom mux ħafna l-lum għax l-loba ma kħenċu għata dik li z-zommu fuq panotzu bajk. Liverpool għadu għal l-ex, kelleħer d-darba ma fil-lasta fej s-soltan għal kelleħer jibda fil lasti bada għal l-esin. Trent għandu t-ġa bada għara t-tut minnuqqas li kellu. Bada konate, konate kellu inġeri u floku bada jibda u mati pjaw ġogu għamis. Jow alternation soħra,

U ovvjament wieħed għandu il-danisha kolleġiva u għaman under 21, pero eh, passi barra konsaħ fiżik hemm għal vera u oh, nemmen li konsaħ ħajk dak il-plejer importanti. As, attim tal Liverpool fċertu obiet bħal matik Europa li li kapu forsi għakal u d biex man riskjax li kwasax għajkun dak il-player tal-futur li ħajkun jekk jagħmel moħħuhom u konate jkun wieħed minn dawk il-plejers mal-iskwadra tal-Liverpool, ikun e il-futur tal-Liverpool kien moħħonate ġifieri. Kwan saħu konate l il-qoddim il-bjela ħrajni formaw kopja verament tajba sodi fuq wara u kienu em fumenti kruċjali fil fat ukoll konata għate il-bjela ħaj emozjoni fej il-sangulla tal-law il l-avversar l-abna u ma' belġani tal wattak, attak l balluni l għallesen u konate l-għu biex liħx imur fil-xibka tal-Liverpool. Momenti uħur bi komplin n-nejta għadwar performis tal-birax, rajna l-leftback, Kostas kellu kallu prestazzjoni għazin, u bat fil-nofs bdew Grafenberg, fej Grafenberg skujja dak il-ballu, l-ewel ballu diħu ma'l-Liverpool, kien ġast eppin, pero minn xut ta' Trent Aleksandra, ħanot li kien xut bsa' minn barra kaxa.

so laj u me kalister sakem, Jürgen Klopp ma jmux għall-lobxin ta' wataru għendu li wataru għendu li tisib sa' l-Liverpool ti kol li prestazzjoni ta' prestazzjoniet ġifir si sa' ma' sa' xnej t-tinem xil-loba partikolari fej wataru għendu id-deja jilab. Għaw ma' ma' ġifir ma' kienx prestazzjoni ta' pero għetna raħu u peċi li jilab u mit-tim li kellu miħu وقت حلو عنده قال دان التيم ام تيم اكثر فاست ليفل اكثر ولا في وقت حلو عنده قال بيرن لاب كله لو بطايبه Rab ħarfjeriet, rab l-għobba tajba u kolla ħarfjeriet, jira n-dawl li semmejt sissa, l-bjela ħar pieċirna l-aktar kwasa ħora għrajn għraven dak. U dik kienet l-għobba tal-Liverpool l-bjela għala ħar pieċirna għala. Għax il kienet training session għal Liverpool. U bat u labu d-jogu ġuħata li labsa l-axar minuta u fil-fat fil-axar minuta skujja l-għol ta' rebħa, l-sicilla rebħa bl-skwata t xejn, beda l-għobba u darwin u fil ħafta tajmin bidlu fejdaħlu Curtis Jones u Louis Diaz li laqbu l-oba, mux għazin nerġanajt l-oba, kienet training session u u koll. kienu parti mit-tim li ġew sostituti fit-tini ħafna ta' sidma rajna ħafna diversi sostituzjoniet, fostom u koll rajna ġew għomest id-daħal flok trend Aleksander Arnold, u kol jek minn s bal kienem fil l linda imbidlu fil-fat mekk għal-ester daħal fit-tini parti ta' taqsima, kif kol so' la li ma' labx fit-tini għaf però pero so' bozla u kellu parti. Importanti nejtem tal uh, filmat verament għasira l-lum. Mekka l-ister labu, mekka labu kontra, labu kontra u kien okay, moment um, li mis-sirom kien għal futbol u kol u kellu missijiet jilabu kol fil-futbol u kienem dak il-moment fej il-familja bitt tifraħ għaldin l-opportunita li kellu jilabu fil fil-fat meta saru jafu s-sakulla saru jafu li ġewma mal liverpool kienu u dew jifruħu tipo għax ġewma mal liverpool u fil-fat xumekka l-ister bada jillu si ju brader l Europa għalik l-lum għafaw Um, Grazzi għal dal buħna tal segwejtuna il-Liverpool um, issa ġeja lobo importanti dal weekend kontra Brighton li l-Brighton ġew um, minn delfa kbira ta' setta bujat ta kontra, um, kontra l Villa u dan ukoll kol fil-Europa li ġew bitnej bitnej għadhom ma sabux rebħa din l-axar fil-grup iġifiri nemmen li deżerbi ħaj uħroċ u out kontra l-skwadra tal-Liverpool, pero Jurgen Klopp mux ħajkun n-naqas kol. U għal-kem naħseb li jena l-Brighton ma jifilħux zew xlobit fil-ġemma, nemmen li na l-ħat storja u għat l-obat u jħara l-ezzitu tal-partita u nara nispera li l-majtelet t li n-zumu mija u għana nħorġu rebbija. Jena għallum kienet ma kienem xħafna t-tużjazmu fuq l-obat tal-birax li kanna Um, para supporters, għanna uh, għarrabjati -ra dwar il-loba li kena l-weekend uh, la dawni minn għal plejers plesu ma disappuntati, pero we have to move on. Ġejn um, l-lob importanti, unkomplu li u oh, nibnu fuq il-prestazzjoniet, that's the most important thing, li nkomplu nibnu fuq il prestazjonit li kena dal-axħar. U nemmen li Liverpool, they have what it takes um, to challenge Brighton for the next match. Hopefully, Um, nkunaw fil-program li jmiss bid sema u ikolli program xnirra um, konta bħeċi ta' minn gbir dwaj prestazzjoni għaj mill minn li kontra Brentin. Jien nafaw, ne, ne nejdu kongressi tal-li una you'll never walk alone, come up the mighty